F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jaqgħu il-musbieħ iġibuh biex iqeduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq il-imnara jqeduh. Għaliex ma hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf, u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejh biex jisma' ħajjisma'. U qalilhom: oqgħodu attenti x'tisimgħu, bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iż-żejjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ġesu, fost oħrajn, juża l-immaġni tal-musbieħ biex jiddeskrivi kif id-dixxipli għandhom jgħixu fid-dawl tal-verità u l-imħabba. Infatti, il-missjoni tagħna hi li nġorru d-dawl ta' Kristu fina biex hekk l-oħrajn jkun jistgħu jaraw il-verità tal-Evanġelju u jkun jistgħu jiġu meħlusa mill-lama tad-dnub u tal-qerq. Ġesu jirrimarka li xejn ma jista' jibqa' moħħbi jew fis-sigriet. Aħna nistgħu nippruvaw naħbu affarijiet minn xulxin, minna nfusna, jew minn Alla. Imma madana kollu, kollox hu magħruf għal Alla li jara kollox. Hemm libertà kbira u ferħ għal dawk li jgħixu fid-dawl ta' Alla u li jfittxu il-verità tiegħu. U inti, taf xi jfisser il-ferħ u l-libertà li tgħix fid-dawl ta' Alla? Id-dawl tiegħek tħallih jiddi quddiem l-oħrajn? Mulej, int mexxin bid-dawl tal-verità tiegħek lis-salva. Imla lil qalbi u lil moħħi bid-dawl u l-verità tiegħek u eħlisni mill-lama tad-dnub u l-qerq ħalli nkun nista' nara t-triqat tiegħek u nifhem ir-rieda tiegħek għal ħajti. Għażiża Marija, għatini int l-għajnuna li neħtieġ ħalli jiena niddi id-dawl tal-verità ta' ibnek quddiem daw kollha li ibnek joġbu jlaqqani magħhom. Għamel li nagħmel dan bil-mod kif jiena nitkellem u bil-mod kif jiena naġixxi. Amen.